Il-fondi miġbura waqt l-aħħar edizzjoni ta' Night at the Palace se jwasslu biex Special Olympics Malta tniedi il-programm Strong Minds parti mill-inizjattiva holistika Healthy Athletes. Dan il-programm se joffri screening u appoġġ b'xejn l-atleti b'diżabilità intellettwali b'enfasi fuq is-saħħa mentali u l-prevenzjoni. Mart il-Prim Ministru u President ta' Special Olympics Dr. Lidia Bela qalet il-ġenerożità tal-poplu se toffri tama ġdida fil-ħarsin tas-saħħa mentali għal mijiet ta' atleti u fakret il-kura mentali importanti daqs dik fiżika. Ispjegat li ħafna atleti jiffaċċjaw pressjoni u sfidi speċjalment meta jmorru jirrappreżentaw lil Malta barra minn xtutna u għalhekk dan il-programm se jkun ta' għajnun essenzjali. Se nkunu qegħdin mhux biss naraw li l-atleti tagħna huma fiżikament b'saħħithom iżda anke mentalment b'saħħithom għaliex nemmnu illi kull persuna huwa naturali li ngħaddu minn stress, ċirkostanzi fil-familji tagħna, allura huwa importanti li l-persuna mhux biss nindukrawha fiżikament iżda wkoll nieħdu ħsieb is-saħħa mentali tagħha, speċjalment lil dawn l-atleti bil-diżabilità intellettwali illi nagħtuhom l-għajnuna kollha meħtieġa biex meta jmorru jikkompetu u jirrappreżentaw lil pajjiżna barra minn xtutna ikunu b'saħħithom mhux biss fiżikament iżda anke mentalment. Anna Kalleja, direttur nazzjonali tal-istess organizzazzjoni li qed tiċċelebra l-25 anniversarju tagħha, iddeskrivit Strong Minds bħala ħolma li kienet ilha mixtieqa għal numru ta' snin. One News tkellem ma' Mariella Demek, Clinical Director ta' Strong Minds. Is-skop hija li aħna nkunu għandna l-lodda biex nagħmlu assessments meta huma qed ikunu qed jieħdu sem, mhux biss anke jekk jiġu n-nies minn barra, għandna l-lodda issa li bħalma jagħmlu meta joħorġu barra minn Malta, fejn aħna nistgħu naraw kif huma sejrin, kif qed iħossuhom, minn xi qed jgħaddu u jekk hemm bżonn ta' xi attenzjoni partikolari. Strong Minds li mfassal minn professjonisti tas-saħħa se jgħin lill-atleti jlaħqu aħjar ma' sfidi personali, familjari u kompetittivi kif ukoll jippreparhom mentalment qabel il-kompetizzjonijiet.